il-kommenti li għamel Fader Toledo, fejnu Ġesu Kristu. Maħna għamilna intervista l-Fader David Muscat. Fader David Muscat għalilna li ma jaqbilx ma' dokument għamela ċara li mux xogħol il-Knisja u l-kappellani li jaraw li tinżam l-ordni u lanqas mux xogħol il-kazini. Imma hija diskussjoni tal-pulizija. Isimgħu ftit x'qalilna. Mela sa l-libsa tiegħi jien il-kollaborazzjoni mal-awtoritajiet ċivili u ma x'inhuma kunsilli, pulizija jew affarijiet oħra hija delikata ħafna biex jiena nikkoreġi il-min naqas u l-min dineb jien darba kelli kwistjoni mal-ġirien u tal-awli. U ġibtilhom il-pulizija, ħarriktom lill-kunsill u hekk. Fl-aħħar għaddiet tiegħi. Tuf minn fetaħ li għajnejja ommi l-għażiża. Għalt li jibni dik stajt tagħmilha ma kienx imissek għamilta. Għax int għandek libsa ta' qassis. Ġifieri jien ħaġa li jista' jagħmilha ċittadin normali minħabba l-libsa tiegħi ma nistax nagħmilha. Nittama li dawn il-ġirien qed jisimgħuni illum u nitlobhom maħfra minn hawn. Jiena l-libsa tiegħi ma tippermettilix illi jiena nider fil-pubbliku li qiegħed nikkoopera iżżejjed mal-awtoritajiet ċivili. Tidħolx fejn ma jasaqx. Tippruvax iddaħħal lill-President tal-Gazin jew lis-Segretarju jew lill-Kappillan xi ħaġa li mis-komputu tagħhom biex jiġifieri niġi ngħid jiena lill-Pulizija kif għandhom iżommu l-ordni. Jekk ħanallem il-futbol lir-Ronaldo, jien kieku tkun spettur. U jiġi tieni dan id-dokument, jien neħu għalija ngħidu isma' jien naf għalli ġemson tiktib li jint. Laqqas il-President u s-Segretarju tal-Gazin tal-Banda strettament m'għandhom id-dritt jew id-dmir li jmorru huma fuq minn zaqqu barra, anka fil-marx li organizzaw huma, aħseb wara għax triq pubblika, aħseb wara il-kappellan. Issa minn kiteb id-dokument jgħid li mhix qed ngħid hekk jien. Ma x'inhi allura dil-kollaborazzjoni di? X'inhi? Kappellan assis minħabba l-libsa tiegħu qatt ma għandu jdaħħal lill-pulizija, qatt. Ma trix tidher li qed tirrapporta meta Ġesu ħadulu lil-mara Midimba, il-Farizej, mara Midimba li għamlet l-esagerazzjonijiet li ħadet żaqqa barra fil-marċ. Di. Ġesu x'għamel Ġesu? Ivvinta l-ewwel konfessjonarju għax inxteħed fl-artu għata ħażżes fit-trab. Bata għand Erodi jew għand Pilatu, ikkollabora ma' s-sindku jew mal-pulizija l għabbes għalija. Ġesu. U l-kappellan dik l-attitudni jrid ukollu. Dan id-dokument ħoloq ħabel biex il-kappellani u s-sindki jitgħalqu bih. Ok, aħna saqsejna l-Fader David. Saqsejna l-Fader David. Għannilu allura ma tara xejn ħażin fil-briju esaġerat li jkun hemm fil-marċi, ma jara xejn ħażin, Fader David. Dix fija ħażin, aħna maħniex protestanti ta' li tesprimi il-briju b'modna, ta' xfija, ta' xiridna aħna. Funeral, da jridna. Billi mela daw muż-żgħażagħ. Issa dak iż-żgħażagħ dik l-età. Mela daw trimes. Daw. Ti pretendi li żagħżugħ termos. Magħluq. Dak friskun tal-koka li kif tagħmlu hekk jisplodi, hekk vulkan termo-ormoni jkun dak. X'dik l-età. Ħalli fidej pulizija jikkontrollaw jekk dan il-briju jeċċedi u jgħidlek
Alla ħares in-nies li jiġu l-Knisja huma dawk. Dana inti bliema jett inti tagħmel dawn il-kummenti mimlijin preġudizzi. Inti min inti biex inti tidħol fl-intimu u l-profond tar-ruħ tagħhom biex tiġġudika l-intenzjoni tagħhom. Jekk dawk huma ġenwini jew le, tiġġudikawx biex ma tkunux iġġudikati. Tikkundannawx biex ma tkunux ikkundannati għax bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom. Father David qed jgħid illi Father David qed jgħid minuta. Father David qed jgħid illi għandha tkun il-pulizija li żomm il-liġi. Però ċertu affarijiet jsiru fil-festa ma jkollhomx don ma mhux kontra l-liġi, ma huma kontra l-morali u kontra l-etika. Allura speċi u jaħseb li l-Knisja xorta m'għandha tagħmel xejn, għandha għalilna l-aħħar parti. Issa jiena nifhmu l-punt tiegħu ta' nagħtu każ issir xi ħaġa li hija skont il-liġi, skont il-Kostituzzjoni li ma tistax tipprojbiha. Imma kontra il-Kristjaneżmu. Għax jistgħu jaqbdew jagħmlu hekk. F'dak il-każ sa nagħmlu. Jien f'dak il-każ ngħidu serraħ rasek. Għaliex iżjed kemm qed jgħaddi żmien offiża lejn ir-reliġjonijiet qed issir reat. Dena il-kas ta' għawdex dak li hu tal-karnival ta' Nadur, dik li kienet, għax offiża lejn ir-reliġjon. Waqfuhom dawk li libsu ta' Kristu u s-sojjuna ma naqbilx ta' illi. U jiena kieku kont niġbru, ngħidlu inti ħwarnik terġax u daqshekk ma lattallaħħom il-qorti. Issa narġa' dak il-punt li qed nagħtu każ jagħmlu xi ħaġa li hija kontra r-reliġjon Nisranija li ġiġa juġibtu parzjalment. Id-dokument jew Anton kieku xejlek. Nirtira mill-festa li tfisser tħassar ma nafx jiena. Nirtira mill-festa. Mela da m'għandux sens. Laqqas li x'kien idea. M'għandux li x'kien idea ta' x'inhi ġustizzja retributtiva hemm prinċipju fundamentali fil-liġi nemo punitur. Pro alieno delicto. Għat m'għandek tikkastiga lil xi ħadd ta' delitt li m'għamil xu. Da ommi li għandha 77 sena. Li sa minn ġuf omma ila tmur tara l-Santa Marija ħirġa mir-rotunda u tinfaqa tibki bil-ferħ. Di. Toqgħod titla mir-razzett miwwet il-għasel biex tmur il-Knisja di. Di xtaħti għal-burdell li jagħmlu fil-ħodu u li xi ħadd mill-Kurja fettillu jaħseb li dak il-burdell u kontra id-dinjità tal-bniedem fl-interpretazzjoni tiegħu. Di xtaħti għax għandha teħeli bil-Malti ngħidulu mal-ħażin ma jeħilx it-tajjeb. Kif inti purċissjoni bi statwa għażiża u qaddisa tuża arma biex issawwar biex tbeżza? Tix pastorali jidi? Mela tifhem għala dan id-dokument jien ma joġobni xejn. U mela niġu ngħidu li hu dokument koraġġjuż. Dan id-dokument jekk jiġi attwat sajbiet lin-nies mill-qassisin. Dak li sa jiġri sa joħloq edewa għal xejn. Okej, il-kommenti ta' Father Ruder. Jekk joġobkom. Naħseb li nesa vers tal-Vanġelu. Jekk joġob, ħudu paċenzja, le, issa jiena se nkeċċi lin-nies hekk ma ħallhom jitkellmu mhux sew, komplikat. Ġesu lil dik il-mara qabes għaliha u ħafrilha u qalla imma mur u terġax. U aħna ma neħdux l-ebda pass mill-ewwel u mit-tieni. U jekk hawn nies li huma mitħla anke tal-każini jafu kemm il-darba anke jiena stess qedtilhom qed nistenna u nieħu paċenzja nistenna sakemm l-affarijiet intom stess tibdluhom. It-tieni nett, l-awtorità li tieħu azzjoni fit-triq
li ma tħallix li jsiru reati hija l-pulizija.